Jien Immigrant, dan kien il-messaġġ fil-Parlament Ewropew meta l-erba' filgħodu kienet diskussa l-isfida tal-immigrazzjoni illegali. Membri tal-Parlament Ewropew żammew dan il-messaġġ qudiemhom bl-istess stili fl-aħħar xhur ħafna ġarrew il-messaġġ jiena ċarli wara l-attakk terroristiku fi Franza. Dan fl-istess ħin iddiskutew mal-ogħla awtoritajiet tal-Unjoni Ewropea dwar x'għandha tkun it-triq il quddiem biex fuq kollox ikunu evitati iktar traċedji b'mod partikolari wara s-summit straordinarju. Il-President tal-Kunsill Ewropew Donald Tusk ta' rendikont dak li tkun propost fuq dimnet il-ġlieda kontra traffikanti tal-bnedmin. Għamel ukoll referenza s-summit li se jsir pajjiżna u li se jġib madwar mejda l dawk kollha involuti. Għalih din it-tip ta' diskussjoni hija kruċjali u s-sem ta' Malta huwa apprezzat ferm. It also means working more intensely within existing regional frameworks and with African partners on issues like development aid, anti-trafficking and refugee protection. Prime Minister Muscat has kindly offered to host a joint summit in Malta between the European Union and the key countries concerned. Il-President tal-Kommissjoni Ewropea Jean-Claude Juncker saħaq li kien żball gravi li l-Italja tħallit waħedha tiġġieled il-problema tal-immigrazzjoni. Primarjament Juncker kien jirrefera l-operazzjoni ta' salvataġġ Mare Nostrum li swiet lill-Gvern Taljan 9 miljun euro kull xahar. Qal li dan l-iżball se jitpatta billi jkun itriplat il-budget allokat fl-operazzjoni ta' salvataġġ Ewropea Triton. Sostna li 13 ta' Mejju se tkun il-ġurnata li l-Unjoni Ewropea tifhem aħjar xi jfisser ikun maqsum pis ta' problema. Dan għax se tkun il-mnedija l-politika Ewropea dwar l-immigrazzjoni. Intant l-Europarlamentari Laburista Marlene Mizzi ħatret bħala rapporter għal grupp ta' Soċjalisti u Demokratiċi fil-Kumitat għal Petizzjonijiet. Mizzi se tħejji rapport dwar is-sitwazzjoni fil-Mediterran u l-ħtieġa li l-Unjoni Ewropea trid tratta din il-kwistjoni b'mod kollettiv. Fis-qarrija Marlene Mizzi sqarret li dan ir-rapport se jpoġġi iżjed pressjoni biex mill-iktar fis Unjoni Ewropea tieħu pożizzjoni. Temmettejt li se tagħmel l-almu tagħha biex tiġġieled tal-solidarjetà interna u qsim ta' responsabilità bejn l-istati membri.